Huma 7 il-każi ġodda ta' COVID-19 reġistrati fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna sabiex bekk it-total ta' każi minn Marzu 2020 żied għal 30,640. Tanġi mħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fuq il-medja soċjali fejn ġie spjegati li 3 persuni ġew irreġistrati bħala mfejqa mill-virus bit-total jilħaq 30,164. Ta' filwaqt li fortunatament bejn il-ġimgħa u s-sibt ma ġiet irreġistrata ebda fatalità kawża tal-pandemija, bil-każi attivi issa jkomplu jiżdiedu għal 56. Filwaqt li sal-ġimgħa kienu 332,650 il-persuni mlaqma b'mod sħiħ, f'pajjiżna s'issa nafu biss b'żewġ każi tal-varjant Delta, il-varjant Indjan illi fil-Gżejjer Maltin ġie trasmess lokalment f'każ minnhom sporadiku. Dan il-varjant qed jitqies bħala wieħed perikolus li jittieħed aktar minn varjanti oħra tal-COVID-19. Għaldaqstant post esperti qed jisqu dwar l-importanza li persuna titlaqqa b'mod sħiħ. Intant f'intervista waqt il-programm Net Live imxandar tul il-jum tal-ħamis, it-tabiba Natasha Zopardi Muscat, direttriċi mal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa għar-Reġjun tal-Ewropa, indirizzat dan it-ħassib fejn insistiet illi din is-sitwazzjoni qed twassal għal żieda fl-ammont ta' nies li jiddaħħlu fl-isptarijiet madwar il-kontinent. Hija appellat sabiex kull min jista' jitlaqqam fil-waqt li saħet ukoll dwar l-importanza tal-ilbis tal-maskri fl-isfond tal-pandemija u spjegat illi riċerka mwettqa fl-Istati Uniti turi xenarju illi fix-xhur meta t-temp jerġa' jibda jiksaħ il-pandemija taf terġa' tolli rasa. Fl-isfond tal-varjant li qegħdin naraw fejn ikun hemm il-folol u n-nies miġburin flimkien, iva il-maskri jgħinu Robert. Speċjalment imbagħad meta tkun inti f'post ġewwa. Qegħdin ibassru illi sfortunatament iva fil-ħarifa u fix-xitwa l-Ewropa ħaterġa' tkun maħkuma minn dak li qegħdin naraw, però jkun hemm impatt differenti skont il-livell ta' tilqim illi jkun infirex fil-pajjiż. Filwaqt li rikonoxxiet il-fatt li fis-sajf hemm bżonn li kull wieħed waħda minna jistrieħ flimkien mal-qraba u l-ħbieb, id-direttriċi tad-WHO appellat għal kawtela u sabiex noqogħdu kemm jista' jkun il-bogħod mill-fulol. Hija sostniet li fil-każ tal-Euro 2020 l-aktar każi reġistrati ma kinux fl-stadiums iżda fuq barra. Meta kien hemm f'ċertu football stadiums, pereżempju, fejn kien hemm l-osservanza tar-regoli jew talbu ċertifikatu kien hemm id-distancing, iktar kien hemm nies li ġew infettati li ma kinux ġew l-istadium imma li kienu barra fil-folol. Francesco Catania, Net News.